Ix-Shadow Minister għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ma jaqbilx mal-proposta li l-maħfra presidenzjali ta' George Farrugia tiġi revokata. Din il-proposta qed tissemma wara li l-Qorti tal-Appell ma sabitx lil Ray Ferris kompliċi fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Akkuża li nibtet mill-informazzjoni li George Farrugia ta' wara li ngħata il-maħfra presidenzjali. Mistoqsi mill-ġurnalisti jekk hu jew il-Partit Nazzjonalista jħossux li abbażi tal-informazzjoni inkorretta li ta' għandix titneħħa l-maħfra presidenzjali ta' Farrugia, Jason Azzopardi wieġeb hekk. Jekk nitfgħu id-dubju illi maħfra presidenzjali tista' tiġi rtirata fuq raġunijiet li ma jkunux sodi biżżejjed, ebda persuna will not spill the beans u tirrikorri għal maħfra presidenzjali. Il-maħfra presidenzjali ngħatat fi frar tal-2013, iġifieri mill-kabinett ta' Gvern Nazzjonalista li kien jifforma parti minnu Jason Azzopardi. Azzopardi reġa' kien mitlub jgħid x'jagħmel li kieku din is-sitwazzjoni ġrat taħt Gvern Nazzjonalista. Iżda l-mistoqsijiet persistenti tal-ġurnalisti, Jason Azzopardi baqa' jiddefendi il-kunċett tal-maħfra presidenzjali. I shudder to think jekk il-pulizija tiġi fix-xejn, tiġi stultifikata il-kelma propja, tinġib fix-xejn il-dritt li għandhom li rikorru għall-lodda tal-maħfra presidenzjali biex tiġġieled il-kriminalità. Meta mistoqsi l-istess mistoqsija, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-Gvern se jkun qed janalizza l-maħfra presidenzjali li ngħatat fid-dawl tal-aħħar żviluppi fis-smigħ tal-każ tal-iskandlu taż-żejt.